Barry. Hairdresser u mudell. Barry jimrad bil-marda tal-kanċer. Il-kanser tiegħi affettwali 12 ladma mid-ġo ġismi. Mat-tielet cycle tal-kimo jinnexxieli neqridlek 3. Bl-għajnuna tommu, Barry jibqa' jiġġieled bis-saħħa biex jeqred din il-marda. Meta tara l-ommok qed tagħmel dawk l-affarijiet kollha għalik, qed tarak għaddej mill-marda. U kważi titkaxkara lik mal-art biex tgħinek u tiġġieled miegħek kull mument tal-ħajja hija ħaġa li ħadd ma jista' jispjega. L-imħabba ħadd ma jista' jispjega. L-imħabba tal-hom. L-imħabba tal-hom. ċemplu issa biex il-hospice tibqa' tgħin lil Barry u lil persuni oħra bħalu.